L-elezzjonijiet f'pajjiżna bdew madwar 177 sena ilu, iżda nafu fiċ-ċert li fil-Medjuevu kien inħatar Kunsill Popolari tal-Imdina bil-vot popolari. Fl-1849 saret l-ewwel elezzjoni fl-era moderna u din saret biex jintgħażlu 8 membri eletti fil-Kunsill tal-Gvern Kolonjali Brittaniku. Din l-elezzjoni saret wara l-Gvernatur Ingliż Richard Moore O'Farrell ta' kostituzzjoni ġdida lil Malta u l-Maltin setgħu jażlu il-membri eletti li kienu inqas mill-membri uffiċjali tal-Gvern Kolonjali. F'din l-elezzjoni u anke għal kważi 100 sena wara setgħu jivvotaw biss ftit nies privileġġjati. Fl-elezzjoni tal-1921 irġiel biss il fuq minn 21 sena iridu ikunu jafu jikbu u jaqraw u anke jkollhom proprjetà kienu eligibbli waqt li dawk li kienu iżjed onja kellhom iżjed minn vot wieħed. Fl-1921 twaqqaf il-Parlament Malti permezz tal-Kostituzzjoni Emery Milner ngħatat wara l-fellijiet ta' 7 Ġunju sentej qabel. Hawnhekk il-ftit Maltin li kienu eligibbli ridu itellgħu 32 deputat u bdiet tintuża l-ewwel darba s-sistema ta' single transferable vote li għadna nużaw sal-lum il-ġurnata. Wara it-tieni gwerra dinjija il-Maltin ingħataw kostituzzjoni ġdida u l-vot sar dritt għal kulħadd tal-fuq minn 21 sena, inkluż in-nisa. Imbagħad fl-1976 l-età ta' dawk eligibbli li votaw niżlet għal 18-il sena. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali li saret fis-26 ta' Marzu 2022 reġgħet inkitbet l-istorja kif setgħu jivvutaw anke żgħażagħ minn 16-il sena l fuq. Waqt li s-sistema ta' 13-il distrett elettorali illum intrat din mhux minn dejjem kienet hekk. Dan hekk kif bejn l-1921 u l-1955 kien hemm 8 distretti elettorali waqt li wara l-elezzjoni tal-1962 id-distretti telgħu għal 10. Kien fl-1976 meta il-Parlament inqasam fi 13-il distrett, sistema li għadna biha sal-lum il-ġurnata. L-elezzjoni tas-Sibt 30 ta' Mejju 2026 se tkun il-25 elezzjoni li se ssir mill-bidu għal-ftuħ tal-Parlament fl-1921 filwaqt li l-14 il-elezzjoni mill-indipendenza lil hawn.